Permezz ta' artiklu mill-ekonomista Sandra Zerafa, il-Bank Ċentrali ta' pajjiżna irrapporta b'mod estensiv dwar ir-riżultati tal-aħħar Survey on Access to Finance fil-qasir SAFE, stħarriġ mill-Kummissjoni Ewropea kooperazzjoni mal-Bank Ċentrali Ewropew is-sena li għaddiet dwar is-sitwazzjoni finanzjarja u l-espettattivi tal-kumpaniji f'pajjiżna. L-istħarriġ jindika li maġġoranza ta' 24% tan-negozji qalu li l-beħ żdied matul is-sitt xhur ta' qabel l-istħarriġ fl-Unjoni Ewropea inqas minn nofs l-SMEs irrappurtaw din is-sitwazzjoni bi 11%. Bl-istess mod maġġoranza 28% tal-SMEs f'Malta żiedu l-impjiegi meta mqabbla mal-4% tal-SMEs fl-Unjoni Ewropea li jagħmlu l-istess. Ritmu tas-suq tax-xogħol aċċelera imqabbel mal-2019 meta 22% tal-SMEs f'Malta kienu irrappurtaw żieda fin-numru ta' impjegati. Maġġoranza ta' 29% tal-SMEs f'Malta irrappurtaw żieda fl-investiment ikkumparat ma' 8% biss tal-SMEs madwar l-Ewropa. Is-sem tal-SMEs li użaw self bankarju niżel għall-inqas rata irreġistrata matul is-snin. Dan minħabba li l-kumpaniji irrappurtaw li kellhom fondi interni biżżejjed biex jiffinanzjaw l-operat tagħhom. Is-sem tal-kumpaniji li użaw self mal-banek niżel għal 9% biss f'Malta minn 17% sena qabel. Dan kien ukoll inqas mis-sem ta' 20% irrappurtat għall-Unjoni Ewropea. Il-proporzjon ta' SMEs li applikaw għal overdraft bankarju, linji ta' kreditu jew overdrafts ta' karti ta' kreditu kien ta' 18% fl-2023 u baqa' taħt il-livell ta' qabel il-pandemija. Matul l-istess perjodu 43% ma applikawx minħabba fondi interni biżżejjed. B'riżultat ta' dan, il-Bank Ċentrali ta' Malta ikkonkluda li fejn tidħol id-disponibilità tal-finanzjar ġeneralment dan u aħjar mill-liqu fl-Unjoni Ewropea u mistennija jibqa' tali fil-futur qrib. Fl-istess ħin, fil-waqt li madwar l-Ewropa il-pejs tar-rati tal-imax żdied b'mod sinifikanti, f'pajjiżna baqa' ikkontrollat.